L-iktar li laqtitni kienet it-tema dwar il-Knisja hija inklusiva u ilna ħafna li diskutu aħna x'nistgħu nagħmlu biex ninkludu anke dawk li qegħdin iħossuhom fil-periferija tas-soċjetà. Rajna kemm l-inklużjoni tinvolvi l-persuna umana. Anka l-fraġilitajiet tagħna, anka l-momenti fejn ħana nkunu fil-parroċċja tagħna, naħdmu man-nies, naħdmu mal-poplu tagħna, imma wkoll naħdmu bl-esperjenza tal-ħajja ta' kuljum. Hemm bl-affarijiet li konna f'idejna li jkunu disposti għall-poplu tagħna. U allura lili personalment qiegħni nikber biex naċċetta aktar lil nnifsi bħala saċerdot, bħala persuna fil-mixja tiegħi tal-fidi, ma fuq kollox ukoll bħarsa l qudiem biex dawk li għandi f'idejja inwassalhom għall-laqgħa personali mal-Mulej Ġesu. Ħareġ ħafna l-punt li dak li hu tagħna li huwa l-Vanġelu stess l-aħbar it-tajba ma nagħmlux kompromessi miegħu, mhux qed nilqgħu għaskapitu propju ta' dak li wieħed jemmen, u qed ngħidu jemmen iktar mill-tradizzjoni antika iktar hija t-tradizzjoni tal-Vanġelu tal-aħbar it-tajba. Dak għandu jkun dak li jispira dak li jmexxina, wara nilqgħu lill-oħrajn fid-dawl ta' dak.